Sissa, ebda esponent laburista Ministru Sansitra l-mexxej laburista Roberta Bela għadu maċċaħat il-fatt li il-manifest elettorali tal-Labor qed iwiegħed illi wara l-elezzjoni se jġiel il-kumpaniji u l-negozji jiddejnu mal-gvern. Fil-weda numru 174 tal-manifest elettorali laburista b'mod mill-aktar ċar, iswed fuq l-abjad. Jingħad illi kull meta jinqalgħu ċirkostanzi li jħallu impatt fuq in-negozju se jintroduċu għajnuna illi se tkun self jew aħjar dejn mal-gvern. Fil-fatt, il-benefiċċju għandu jitħallas lura fuq medda ta' 5 snin minn meta l-kumpanija tibda terġa' tagħmel il-profitti. Għad konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Net News staqsa l-ista candidate ta' Bela Miriam Dalli għalfejn il-Labor qed jaħbi milli jsemmi din il-weda lin-negozjanti daqs li kieku qed jistħu minnha. U meta affaċċata b'din il-mistoqsija Dalli infexxet tattakka partiġanalment. Se nintroduċu għajnuna lil kumpanniji illi jintlaqtu minn effetti internazzjonali u konsegwenza tek tonqsilhom id-domanda s-servizzi tagħhom. Il-benefiċċju għandu jitħallas lura fuq medda ta' 5 snin minn meta il-kumpanija terġa' tagħmel profitti. Din hija parti mill-weda 174 fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Għalfejn, il-bieraħ quddiem sala nies waqt dibattitu tal-SMEs injorajtu milli semmu l-fatt li jekk terġgħu tiġu eletti fil-gvern u jkun hemm ħdieġa ta' għajnuniet futuri ser tibatu lin-negozji u kumpaniji jiddejnu. Għalfejn qed taħbu din il-weda tagħkom stess. Jiddispjaċini ngħidlek li ma tafx taqra ġifri nissuġġerilek. Nista' naqra ħielek hawnhekk ġifieri qudiemi. Le, hawnhekk qiegħda, jekk trid naqra ħielek. Permezz ta' skema le għax qed tgħidli ma nafx naqra. Qed ngħidlek Ministru. Jekk trid naqra ħielek. Jekk trid naqra ħielek. Permezz ta' skema simili għal wage supplement se nassiguraw tħul ta' 800 euro. Imma tgħidlix li ma nafx naqra. Mela, jekk taqra sew, dik il-proposta titkellem dwar sitwazzjonijiet fejn inti jista' jkollok calamities internazzjonali. Net News kompla insisti mal-Ministru sabiex tispeċifika x'inhuma dawn il-kalamitajiet internazzjonali iżda bqajna mingħajr tweġiba. Il-wage supplement li matul dawn internazzjonali, Ministru. 700 miljun euro. Bħal kriżi fil-vant tal-Ewropa, ġifieri bħal xi pandemija oħra. Lil-ħaddiema u anki lin-negozji. Minn meta terġgħu tiġu eletti il-wage supplement se jsir dejn? Dan ifisser illi jekk il-Partit Laburista jerġa' jiġi elett fil-gvern, il-wage supplement illi se jkun qed jingħata kumpannija tkun trid troddu lura lill-gvern. Dan jgħod ukoll għal sidien ta' negozji żgħar u ħaddiema oħra bħas-sewwieqa tat-taxis u n-nies li jaħdmu fit-turiżmu. Iżda, għad-differenza ta' Clyde Caruana li meta mistoqsi dwar dan kollu eġibna milli qalilna xemm ħażin, Miriam Dalli baqgħet ma weġbitx u minflok telqet il-barra mill-konferenza tal-aħbarijiet. Jiġifieri qed tikkonferma, Ministru, illi jekk ikun hemm kalamità internazzjonali bid-dejn ħajkolkom tgħinuhom? Francesco Catania, Net News.